Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva nieda l-edizzjoni għal din is-sena tal-Fiera tal-Karrieri fis-Saħħa fil-Giovanni Kurmi Higher Secondary School fin-Naxxar. Saħħat li ġej il-viżitaturi partikolarment studenti li waslu biex itemmu l-istudji tagħhom fis-sekondarja jistgħu jarfu aħjar l-opportunitajiet vasti li jeżistu għal karrieri li s-settur tas-saħħa f'Malta joffri. Permezz ta' stands il-fiera għandha lan li tħeġġeġ lill-istudenti jikkunsidraw professjonijiet essenzjali bħal dawk ta' infermiera fix-xjenzi mediċi, il-kura tal-anzjani u s-servizzi ta' emerġenza fost l-oħrajn. One News kellem ma' Maureen Mahoney, direttur ġenerali fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva. F'dan is-settur dejjem għandna nuqqas ta' impjegati, allura importanti li jkun għarfien tal-karrieri differenti li jeżistu sabiex inħajru l-istudenti jersqu lejhom. Il-fiera se tkun miftuħa wkoll il-ġimgħa u s-sibt mid-9 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar waqt li l-ħadd tkun miftuħa sas-sija ta' wara nofsinhar.